لا ما نعرف من هما ايه دا كان شوريا طويلة دا شي من عيرك مينا شاي Inselmulkom ninsabu fitri la rusa tal-mosta. Ullum se nirrakkontalkom l-istorja tal-rusa tal-mosta li di apparentament kienet it-tifla ta' familja ta' Kumbo. Tejta, dom joqdu għaw? Naf, mux tistaqsi. Saqsi l-dalħu ta' kikun jaf. Talħu? Ġiriġu jixxu ta' Kumbo minn għandek. Ta' Kumbo minn huma dawn? Joqdu f'ditri. Le, ma nafx minn huma jien. Ma nafx minn huma. La rusa tal-mosta taf meni? Naf li kanna torri jaw, torri Kumbo. Ejja, tara, daku. Isma ħani ħani rħilek tie, para. Tala rusa tal-mosta, studjaħ, ħalli darba li miskun taf. Ok, ħalli fidejja. Tanka forsi tjulom diskant mal-ħu. Nirrespondik darbora, ok? U l-leġenda tajt illi jista jkun l-familja Kumbo kienu joqogħdu ġo dal-Kumbo Tower. U fosthom kien hemm it-tifla tagħhom li kien jisimha Marjanna, kien it-tifla il-ġmiel tagħha san. U bella lei! U dak kellhom skjaf jew għaddej. Kien tor kien jismu Ħaġġi. Ħaġġi. Issa għalkemm kien skjaf kienu tawh il-libertà meta ġabuha Malta. U kien jiffansja lil Marjanna. Taf li kien hemm Toni Manduka. Illi da kien jiffanzja lil Marjanna wkoll li kienet sabiħa di tajjeb. U Missier Marjanna alla orrajt inti jielek u Ħaġġi dan it-tur kada bi kbira ħafna. Issa, jiena biex tkun taf l-istorja ħanħadi l-ktieb. Grocer fi triq l-arsta l-mosta. Kif sema illi diħat mur ma ta' xie sema msan? Ma manduka ħadda bi kbira u ħallef li patijilom. Telaq mil-kastell? U qabad għat truppa torok u mar biex jaħta fil-di Marjanna. X'għamel, mar id-dar tagħha, ħatafha imma qabel qatel il-missiera taċ-ċajtu. Tafa l-istorja tal-arusa tal-mosta. Allu kienu żerqwa u ħadwa. Eh, mela, baġġa ġabu allura, imma ta' Kumbo taf minn huma. Da kemm storja twila ta'. Għax fuqhom qiegħda, it-tifla tagħhom kienet la rusa tal-mosta. Inti toqgħod fitriq la rusa tal-mosta, taf? Iva. U tafhom il-ta' Kumbo? Eħe. Ta' Kumbo tafhom. Ta' Kumbo qegħdin fil-leġenda, isma' jiena ħan tikteb biex taqra l-leġenda tal rusa tal-mosta li din hija parti minn kotba leġendi ta' u hija pubblikazzjoni tal-Klabb Kotba Maltin. Kitba ta' Paolo Mizzi u disin ta' Giorgia Pap. U dan għalik, tajjeb? Issa Toni kien ħada bi kbira ħafna u ħara tal-Malta jfittex il-Marjanna. Però mbagħad waslet l-informazzjoni li ma kienx qiegħda Malta, allura x'għamel? Libes ta' torka mill-undercover il-biċċa tax-xogħol. All right? Ħammur it-Turkija u nġib allura. U qalulu li kienet fil-palazz tas-Sultan u mar taħt it-tieqa tagħha. Ġara li jena Toni wasalt it-Turkija u sirt naf illi Marjanna qiegħda fil-palazz tas-Sultan. U darba minnhom jien għaddej minn hemm nisma' l-anja ħelwa tagħha u nżilt u bdejt inkantala. Pupa tiegħi qed nisma' l-anja li sabiħa għall-widnejn. Ħanar x'nagħmel biex jinsalvak x'jien minn għajrek miena xej. Faqqajt il-ħġieġa. Ħan tiktieb jiena, tajjeb, dwar la rusa tal-mosta. Thank you. Mur. U sa tant ngħidilkom kif tispiċċa l-istorja jiena. Mela Marjan ġiet lura flimkien ma' Toni illi irnexxielu jgħaddiha bħala Tork, imma sfortunatament meta waslu Malta Marjan mardet u iż-żwieġ tagħhom it-tieġ tagħhom sfaxxa fix-xejn. X'dieqa u din l-istorja. Dwejja għax fil-ktieb għandek il-keywords. Insomma, taf fiex fakkarni? Tfakkarni ħafna f'dawk il-koppji illi suppost kellhom jiżżewġu minħabba l-imxija tal-coronavirus, sfaxxalhom kollox fix-xejn. Is-saħna minnaw ħammorru ħaddin li għax ġitna idea ħelwa għax nistgħu nagħmlu. U peress li llum tkellimna dwar żwieġ li tħassar tista' tgħid. Ekku, ekku. Ħabat tajjeb ukoll illi aħna tlabnikom issemmulna nies li kienu ħajżewġu, koppji li kienu ħajżewġu. Minħobba il-COVID-19 kellu jitħassar kollox. Ekku, u
Fortunatament illum qegħdin f'post fejn se jitħawlu s-siġar grazzi għall-infrastructure Malta. Issa, peress li t-tieċqal issa mhux ħajsir, aħna għażilna ftit kopji, tajjeb, u ktibnilhom isimhom fuq dawn it-tags Halloween u żgħar u ħakollu qed niddedikaw siġra għall-imħabba tagħhom illi għalkemm ma żewġu xar issa għad jiġi żmien ma nafux meta illi l-imħabba tagħhom u żwieġ ħajjifjorixxi. Tlaqna jagħna raw siġar jitwaħlu. Dario Mendi, dis-siġra biex tfakkarna fikom. Dita, Abigail u Charlon, la jizzewġu. Fjamma li turi tri, sara ħannis, flimkien, għalbi sara.